Jiġifieri flexibility of work għadha ma spiċċaċ allura. Iġifieri qrajtilek 5 darbiet u għadek ma fimtix iċ-ċirkulari. Laqqas tal-Knisja għax tinqara darba u daqshekk. F'kelma waħda ċofa. Biex nieħdu ż-żediet li supposta nieħdu rridu mmorru għal go slow strike, fimt? Jiġifieri neħdu kollox bil-mod. Iva, kollox bil-mod u bil-kalma kollox. Somma, memx għalfejn ngħidlek għax dejjem bil-kalma tieħu int. Ara fimtek si. Jiġifieri jekk jiġi l-professur jitlobni l-kafe tas-soltu, noħodlu te. Daqshekku, bla sokkor. Jew inkella toħodlu l-kontra, jekk jitolbok kafe toħodlu t-tek, jitolbok inti tħodlu l-kafe. Sewwa dejjem il-kontra. Mbagħad hemm oħra tinsiex. Inti s-soltu dejjem twaqqalu ftit fil-plattina. Imma din id-darba li waqqalu ħafna fil-plattina, kemm tħallilu fil-kikra, kemm hekk fil-qiegħ tal-kikra, fimt? Fimtek, kollox imqanżaq. Kollox imqanżaq. Uj, kollox imqanżaq mhux mal-pazjenti, Mal-pazjenti rridu nimxu kif nimxu s-soltu tajjeb, Insomma, jina l-feqqijat ngħidlek lilek ma l-inti mhux dejjem bil-go slow strike timxi. Iva, ners Vassalo, messa titejli xirrit namel, ta? Kollox sa ngħidlek Marika, basta ma ġenninnix. Imma ġbri aħna fit-changing room sejrin? Suppost, sakemm ma toħodlix rasi u nispiċċaw il-basement, noqtlu xi wurdena. Isma ners, jiena għalfej għan ta' billi tiegħi lesta nilbes ta' kollox, imqarta bu għaddas. U għajja xħat li moħħi. Da żgur, u mhux hekk biss, inti suppost taf li s-segretarja tiegħek se titfa' ir-reżinja tagħha Pamela. Iva, ma da ma jfisser xejn għalija. Allura ma waqgħodx id-dinja b'daqshekk insib segretarja oħra. Jalla biss tkun simpatika u intelligenti bħal dik li kelli qabilha. Jien bqajdiel, naf ċert li ħadd minnkom mhux se jkellimni bil-Grieg. Taħlif x'taf? Tgħidilix illi ġejtkom f'ħin ħażin. Le, anzi ġejt f'ħin eżatt. Il-qija ma laqqix saħnet tal-kollox għada. Tanx taf viċina lejja wis, għax tmur tigran fak. Imma kemm inti kattiv fart. Se danna jaf li gran fart jgħaj jfisser bews u tanniq. Ruri għandek kuġinuk, antik ta' senduq fil-manieri, fejn tidħol l-atmosfera romantika. Tajba wkoll din, u jien dejjem qed wiċċi mal-ħajt. Għajdilha Lewis. Jaw, xiex. Lewis batu għalih biex jmur ikompli 3 snin li fadallu fuq ir-rik taż-żejt. Naf sertajtli. Biex nofrilu biex immur inwaslu jielu x'veru. Sejra żmerġ, aqleb il-frekwenza. Għas-serjetà. Mela x'ġara? Fuq Nikol ġejt inkellmek. It-tfajla li bħalissa Lewis qed jieħu ħsiebha. Difatti li l-Polġa kellimtu dwarha, biss inħoss li dak li għandi xi ngħidlek, għandi ngħidulek wiċċ imwiċċ. Li rrid ngħidlek huwa dan. ċens, jiena naqbel bruħu b'ġismi li għandna naħdmu biex nakkwistaw ċerti drittijiet. Imma min-naħa l-oħra ma nistax nagħtih nofs informazzjonijiet il-professur. F'go slow, Elin. U go slow ifisser illi rridu nkaxkru saqajna. Imma jiena ma nistax niderkera. Inti derkera, għalfin kollu tinżebaħ id-dellek u żeglek. Immisma l-ura kif qed penġih inti dal-istrajk jiena ma nistax nitbissem aktar minn nofs bis-sima. Le, anzi l-kontra, mhux dak li rrid minn għandek fejn is-soltu titbissem waħda, issa titbissem waħda u nofs. Speċjalment meta tara lili. Għat il-ranġab ċetta tijak, jek tkun tafx raġel għanda. Ma tafx li qed niċċajta, għadek ma tafx kemm tħobb niċċetta. Isma ċens, jena ma tantx tiddoq li sabiħa taf widnejja din ta' direttiva. Insomma, direttiva mhix sinfonija ta' Mozart jew Beethoven jew ta' dak li tħobb inta u x'ismu Elton John. Allora jekk jogħġbok, tista' tispjegali aħjar x'ikun dan il-go slow strike. Mela ma nispjegalek x'imxi nitlu fil-word u nħeġġek kollox x'imxi. Tinsix għatlek li aħna qegħdin f'go slow. U go slow jifisser li tittieħu kollox l-affarijiet bil-lajma. Ġifieri, dawn il-lożor u l-gvieret, dawn ma tistax taqbadhom kollha f'daqqa u tpoġġihom hawn. Go slow li qed taqbadhom wieħed, ġifieri l-ewwel daqqa. Wieħed,
Mbagħad taqbad ieħor. Li kon se nistaqsi? Santa Barbara. Għallista jkun ma rajtux. L-alloġġ. Il-kartiera. Il-karozza. Le, ħassa tkomplu xħaldu li moħki. Il-ġagaga tijaj. Intom niskifużi u istab. Il-ġagaga tijaj tinfittaxin. Dr. Britċak, dil-ġagaga tijak. Minti xtaran kemxa. Kolla kemmi. Dibbe kienet ġoban. Mdandla mal-mera tal-karozza tijak. Xafak ta' skur. Mal-mer ta' naħa ta' xelluk tal-karozza. Kombinazzjoni. Il-bira żejt ninżaħħa. U bqajt sejjer bija id-dar. Preċizament. Ġifiri tittajt li inti ħriġt tam il-karozza un sejt id-daħħala miegħek. Dandilta mal-mera tal-karozza. Biex toqgħod titperreċ għaż-żiffa. Preċizament. U kellu jkun ġoban u jġibini ġoban. Temnuni jekk najdilkom illi l-sata jisħaħ fit-tixa dil-ġagaga. U daqsak li ġej bija jien. Kiki, trittajt li jintilek. Ej, li satej ġej bil-ġagaga. ċens. Ah. Issa nafeżat xi fisser go slow strike. Daqsekku. Mela. Ġovan. Naqbad. Dur. Tlaqna. Sur Briganti, intu daqqatajn. Qalbek tajba. Ek tajli, Teresa. Tajba, ma sewda fl-istess ħin. Ma nafx kif naqbad ngħidlek, m'għadniex narak ferħan kif kont tkun qabel. U ma tafx jentu. Jina l-kumpanija ta' Teres bidlitni bħallejl minn nar. U l-fat li ħarġet bil-li fet inħoss il-nuqqas tagħha. Għandek raġun. Immek kienu bżon li jisir him biex jitwettaq il-pjan mħabba dak li mgerfex. U ħanajdilek ta' kif tħossok tajjeb, dabbar rasek minn hawn. Ivi ma qabel nitlaq nixtieq nagħmel xi apoloġiji. Wajma, niggustakom jien. Apologiji lil minx kull waħda. U lilek pereżempju. Lili. Ta' kemm il-darbat lek Dr. Jelly. Ili naf. U ġili referejta lik ukoll bħala Dr. Zeglek. Ukoll. Dik kont nafa wkoll li bżax. U dak li kien isaffallek fil-kurutur jien kont. Vera boqqa brodu intaħi mela bħal Billy. U għax kont naraħ jitħaq u l-iktar kont insaffallek. Insomma, taċċetta l-apoloġija tiegħi biex nitlaq minna b'kuxjenza nadifa. Ċettax, naf li mhux int wellitton kollha. Hello. Iva, Leone ngħidli. Franz. Xi Franz? Franz il-ħajjat. Għajdi Franz, hi. Sewwa. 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 Mela ħanajlek x'namlu. Għada nista' niġi nġarrab jien mela le? Tajjeb, ħanajdek Franz hi. Islitta wara ħud dessib. Marriġ eżagerazzjoni ta'. U le, skont id-daqs tal-ġlekku. Nħalli fidejk mela. Mela dax ninsib ċans naqbis qabża ta' hi. Saħħa. Da Franz vera gustus ta' t-sokkur. Tqattaw tukoll minnu jibqalek għal-ġimgħa. X'rid ngħidlek għajt. Iva, illum se jiġi implementat il-pjan li l-professur dejjem skont il-parir tiegħi, se jimplementa fuq Billy. Aħna kollha qed infittxuh. X'tagħmel int? Ma jtinix li ma ġejn fitxu jien ukoll. Mela hija magħna hi. Xirrid ikolli iktar minn hekk, modella. Xejn, Marika, naqra sens ta' direzzjoni imqardaqs il-gvernijiet Maltin. Marika, rġaj spiċċajt fi triq il-ħażina qudiem il-mera mhux hemm kellek tispiċċa. Tixraq li l-mut. Tal-ġen, ejja, lesta. Ikolli ngħid meta kont għaddejja mill-kuruturi mela l-irġiel bdew isafruli mhux widnejja. Ara kif se jibqa' mibluħ billi tiegħi la jarani libsa ta' ners. Alla ħares le, għax kien kull pjan li faslu Doktor Bonello u Doktor Trapani ifalli. Imma qabel biex jibqa' mibluħ irridu nsibuh. Veru minn daqshekk, qalbi tgħidli li għandi xi ġimgħa ndur bija dil-uniformi. Mamma mija la ħares, jiena qed nassumi li sal-lejla dik l-uniformi ta' minn fuq kontu allura lil Teres. Għajum xi ħani Marika jiena.
Hello. Nikol, kif inti l-lum tajba? Tajjeb, thank you. Aw, ħatin għalik, Thanks. ħaġa zaħira. Thank Tider tajba, taf. Aħjar, aħjar. Xtaqt ngħidlek xi ħaġa kieku Nikol, naf kif se naqbadni b'demma. Ħalli ngħidlek. Anke Lewis għalina li ħajbatu ħal xi żmien fuq ir-rig taż-żejt biex item is-servizz tiegħu hemmhekk. Iva, ma bija għalli għandu a big headache. Daqsekku. U x-xewqa tiegħu illi kieku. Kun hemm xi ħadd li ħossib tiegħi sewwa. U jissuġġerixxa li. Dilek u l-professur Paul Bonello. Iva, Iva. Mela taf, kelmek biċċari lek Iva. ukoll. Imma jien ma rridx inkun ta' bardin fuq ħadd ieħor kif għamil sissa fuq anke Lewis. U le, ħanini għax qed tajtek. Għax jekk naċċetta hekk tiġi, you know. Tista' taħdem miegħi bħala segretarja jekk inti trid, il-post bħalissa huwa vagan. Bis-serjetà? Nikol. Nixtieq ikolli lilek miegħi. Mhux hawnhekk fl-isptar biss, imma anke fil-villa wkoll. Għaliex qed tagħmelek? Ġralek xi ħaġa? Dak il-baħ li hemm fil-villa għadek ma tafx kemm idejjaqni. Mhux li kien. Ikolli lilek miegħi ħanini. Ara ċens, bħala l-bniedem responsabbli mill-Isptar San Valentino. Jiena rrid illi s-sala tintrama biex il-konferenza ssir kif ix-xewqa tad-direttur. Ara, sur professur, kull min se jattendi għall-laqa, erit jattendi u joqgħod bil-wiefa. Imma ċens, il-konferenza għandha minn tieħu aktar minn sa'tejn u nofs, ma nistgħux inħallu dawk in-nies bil-wiefa dawn is-sigħat kollha. Konferenza jew konklavi? Ma inti taf li bħalissa qegħdin fil-go slow strike sewwa u dan ifisser. Illi nimxu bil-mod. Timxi bil-mod u xorta waħda xerrit il-kafe mill-kikra għal ġol plattina kif tagħmel is-soltu. Dan ifisser ukoll li dak li soltu nagħmluh f'sija, issa se jkollna nagħmluh f'5 sigħat. U mhux hekk biss, u malli jispiċċa l-ħin tax-xogħol, nidħlu għall-overtime bis-siegħa u nofs. Tajba din ċens, ġifieri ser taħdmu inqas u titħallsu aktar. X'taħseb li ċens? Bħalissa mad-direttur ħaddiem qed titkellem sur professur. Għalli lek il-kollega tiegħi flok għattilek jien pro. Dan il-kollega taċċa flejs fil-plattina dak li hu dak. M'għandux jaqsam. Ara, waħda mill-klawsori li hemm fl-agreement tagħna tal-Union kmus sejjer żball 1725. Nisma' bi klawsoli ċens. Jiena li interessani hu li dik is-sala tal-konferenzi tintrema. Hello, xi trid issa-sajent? Skużani, sur direttur. Iva, jien il-professur Paul Bonello. Iva, ma nafx taf, imma bħalissa fl-isptar għandna il-go slow strike. Iva, taf? Iva, għandna problemi għax il-ħaddiema ma jridux jarmaw s-siġijiet fis-sala. Iva, bħalissa qegħdin quddiem u qed nipprova nilħaq x'in il-kelma ċens? Ċunċensu. Kunċensu. Ċensu, qed nipprova nilħaq konsensus magħhom. Iva. Mill-lider qegħdin il-bot. Ma mill-lider qegħdin il-bot. Il-bot ħafna. Il-bot ħafna. Il-bot ħafna ħafna. Il-bot ħafna ħafna. Ħafna, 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 ħafna. ħafna. Isma' intom li ħatqgħodu dettaw li x'għandi xi jew. Ara, qabdu tilqu lil barra minn quddiem għax qed nitkellem mad-direttur bħalissa. Anzi, le, ibqa' hawn, tiċċaqlux, ħankompli kellimkom wara. Aw, sur direttur, skużani, imma bħalissa kif qed nitkellem mad-direttur ħaddiem, qed nipprova nilħaq ftehim ħalli forsi dik is-sala tintrama. Issa inċempilek aktar tard. Kollox sew, saħħa. Ara ċens sa ngħidilkom. Is li dik is-sala tintrama. Ftemna? Qed ngħidilkom it-tnejn. Kemm lilek Giovanni u lilek ukoll ċens. Ftemna? Dil-ħolma jeħlok musa tispiċċa qabt. Mbagħad sibt ruħi waħdi fil-ġenna tal-art, nistennih. Interessanti, fil-ġenna tal-art tistenna demonju. Mbagħad ħarist il-fuq u minn qalbi sħab rajt Anġlu jittajjar. Anġlu blisem ta' Billy jittajjar lejja. Kienet idoq li l-violin. Imma imbagħad f'daqqa waħda inqalawlu l-ġwiena u rajtu ġej lejja sparati susajjetta u spiċċa hekk gozz f'riġlejja. X'wax ma dito x'qatajzo. X'jafek x'jafek.
Għalġej, għamela l-ġinnastika. Mux ġinnastika tfix kif fil-qalzi tal-pijama. U da kollu minħabba suppost maħbub li għandek għax minħabba fih. Dolodu ma kilċeru bid-debolezza sturdejt fit-tarax. U spiċċat li t-tina u kol. Għallum il-għedin tfittxu l-Billy. Billi tijaj. Insomma, billi tijak. Billi ta' kull minnum ċaqla. Jekk ma nsibuh, se nsibu ruħna finku kbir. Hemm bżonn ninsibu mezz biex insibuh. Son tantnin sabinna l-ħwejjeċ mitlufin. Issa qed nifhem. Allura int ħadd posteres tiegħi hux. Jiġifieri professur. Palissa qiegħed fuq ix-xwiek. U ċensu. ċensu tassewx, kien mux qiegħataw jizzattat fejmar. ċensu bħalissa qiegħed go slow. Xieġifieri goslu? Go slow hija forma ta' azzjoni illi għal darba fomru ċensu qed jiġi qawwi u minn dak li qed jiġri u mhux hekk biss. M'hemmx għalfejn aktar spjegazzjoni, bħalissa m'għandniex ħin, Dr. Briffa. Aħna tlaqna? Ilna li tlaqna. Issa slek tlaqniex. Ilna ħafna li tlaqna. Li ser ngħidlek huwa dan. Li lilek messitek ix-xorti, li ma kellekx l-sfortuna li kont taf li n-nepputi tiegħek qabel, għax inti mhux nepputi għandek, imma ċorma xjaten żeffina. Jisfnu kollha f'daqqa taħt sura ta' bniedem illi ġef l-isptar San Valentino biex jibdel l-isptar f'burdell surgat. Aktar nieħu gost kieku tindirizzani b'gigi profs. F'kelma waħda, in-nepputi tiegħek reġa' għamilha. Ma nistgħu insibuh imkien qed tifhem. Imma din għarru kaza. Għaru kaza għalih jew għalina? Għatlek, xista nagħmel jien profs? Ħaġa waħda tista' tagħmel, illi jekk jirnexxielna il-pjan li fassalna jien u Dr. Leone. Dil-Billy qis li tispjegalu, illi fid-dinja hawn ħafna Romeojiet, Don Juanijiet u Casanovijiet. Qed nitħajjal li niġi naqbes qabża l-isptar. Ma trid toqgħod attent li ma tikkoġanax xiftu jekk tiġi taqbeż hawn fl-età tiegħek. Ara Sur Gigi, ej jaqbes kemm trid, għax bħalissa dak li qed iġielni nagħmel in-lapputi tiegħek Billy, naqbes kemm niflaħ. U jekk inżidu ieħor jaqbeż magħna hawn fl-Isptar San Valentino, ma naħsibx li se jaqaleb da saqaf daqshekk. Ejwa, issa jagħmilha l-konferenza, m'għandu ċans jagħmilha. Jinżommu wiebes u nagħmlu kollox bil-mod ġofa. Naħduha bil-mod kemm nifilħu ċens. U ħanajdlek, fin għamet gost meta neqfulhom tafx. Mux għax fuċna Giovanni, imma vera fejn għamet kost. Imma minna ħal-oħra s-sarridu nuqodu attenti, ħija taf, biex l-affarijiet li namlu, irridu namlu biex nimxu l-qoddim, u mux biex immorru l-ura. Isma jina d-nima t-lek, xux. Ġanaf, 3 liru nof zida fil-ġimgħa. Le, mux fuq ek, tibdix tħawat taf. Jien beħsibni najjat laqa, sewa, għax għandi bżon ninkellimkom, ejwa rrit namel laqa, u beħsibni nistieden l-Teres. Teres Billy. Kolla tiġi, xieġifieri, dilla importanti, u jkolla tiġi jatnajdlek kulħadd. Ara, l-Teres, l-nezva sallu, irrit nistiden l-studenti, il-nurses, nistiden lilek, naturalment, nistiden l-xufira tal-ambulanzi, lili bil-forsa jtna mal-illa. Lil-kulħadd, allura l-anser tajna kollha fl-istess union. Isma, beħsebni nkellimkom mux bħala direttor ħadim bistaf. Imma wkoll fibdek. ċfim, t-soltu tijak, tajt li fimtu ma tkun fim ċej, inti ċfim. Fim tara, sawa jajdu taw, għajt li ma minn tamilan u fl-axħar ta' sena s-ser bħalu. Zatat. Jo fax basal. Għajjat u koll, għajjat miħaj. ħat paxxijom lil-dawk, lil-ledewata. U bux tassew kol ma kelmek dajem tuħu bitċajt u twaqqa kollox għadċajt id. Ha, nissejt nixkol sanajdlek. Ejwa, ftakart, bil-ħaq, għanna l-appoċ ta' Mrs. Pamela Bonello, taf dik tal-laqda tal-visitaturi. Ejwa, ħat appoġġana għal Mela lebd bismit li u tabt bitli fuq dari, ċens, saret bidla fija dik. Dik il-ħin kollu tbiddel taf, mux xwejjex biss, imma anki l-make-up, iż-żeba li tagħmel. Għandu għalfej il-professur Imelli sa' Men inti bħalu tagħmel ċens. Jena minnek Ġovan, jena maċċetta tiegħi taf kif nimxu. Jena ngħidilha kemm hu tajjeb li kell. Itajt li kemm għadni ġufni sabiħ, somma raġel ġufni. Mbagħad ħalli żaqżiq tas-sodda jitkellem waħdu. Jien naħseb iktar ix-ruxma ta' tfalla għandek jitkellmu waħedhom ċens. Mela le, ek sewa, l-isptar kollu jfittex il-Billy u intom tiċċaċraw f'ġirrokna u iskom żewġ ċarlatani f'xalata. Prosa talikom, hej! Daw wieħed minnhom ta'
Wieħed minn dawk li ma jridunix nimxu l-qoddim ċens. Minix nisma ta' ma nafx intom tajdu. Jimportan tajdinna xi trid minna, Dr. Leone, jimportan. Il-priorità, ċens, il-priorità ta' dan l-isptar. Anzi, ara, skużawni, għax għal darba ġrali bħal ma jġrilu Dr. Briffa. Għajdu li għara xirrit nambel biex nur li għet nissimpatizza mal-kawza ta'kom, għajdu li għajja. Ġifiri, inti t-simpatizza maħna. Għet nafena mill-aħjar. Proset, nirringrazzjawk. Mela allura, musa najdu lek aħna, għamel xaħġa li inti jidillek li hija tajba u turi li qiegħed tissimpatizza maħna. Per eżempju, aħna bħalissa qegħdin f'go slow strike. Go slow qed tagħmlu. Mela, jien irid nivvinta xi ħaġa li nur is-simpatija tiegħi lejkom b'go slow. Naħseb nafx nagħmel ta' ħannaqqas il-ħeffa tal-pass. U nbiddel it-temp tal-mixja. Araw daqsxejn xidrilkom minn dik. Dejjem go slow, eh? X'taħsbu għajt? Iva, najdlu ġejt sur garantom u jekk jiprofa jgħannaqni, jena nimbuttaħ. Iva ek namel, għas sur gigigat ek jixraqlu. Nirreżistu ħbib, nirreżistu u nżommu webes. Jekk intkom tisimaw dak kollu li ngħidilkom jien u toqgħodu għal dak li ngħidilkom jien, ir-rebħa tkun tagħna żgur. Iva ħbieb, ir-rebħa tkun tagħna. Biss rridu nagħmlu ftit tas-sagrifiċċji. Iva, imma wara dawn is-sagrifiċċji ibqgħu żgur li sangawdu l-kol flimkien. Ma neħduwix bi kbira. Jekk ikun hemm momenti illi flok 3 passi l-qoddim jien ngħidilkom biex nagħmlu 10 lura. Iva, jekk hemm bżonn biex jisimgħu nimxu lura, nimxu lura. Illum inħossni kuntent jien mhux biss bil-preżenza numeruża tagħkom hawn qudiemi, imma wkoll għax naf illi għanna l-appoċ mux bis tal-professur, tat-tobba, tal-infermiera u tan-nersis, kif ukoll tad-drivers tal-ambulanza. Imma għandkom tkunu tafu wkoll għada kif waslet li issa l-aħbar li għanna l-appoċ tal-aqda tal-viżitaturi. Iva ħbib, mela semaw minni. Isibaw minni u dak kollu li ngħidilkom jien, għax dir-rebħa rridu nerbħuha. Bil-mod, imma nerbħuha. Inħossni sodisfatt ukoll li bħalissa qiegħed nimmaġina illi San Valentinu minn hemm fuq qiegħed iħares lejna l-koll hawn miġburin. Imma l-iktar qiegħed iħares lejja u qed narah dik id-bissima fuq fommu jgħidli żommilhom ċens, żommilhom għax ir-rebħa tagħkom żgur, żommilhom ċens, żommilhom ċens, żommilhom ċens. Kif morna ġewwa? Tajjeb ċens, tħajiltek xi president jien. Dak laqwa isma' kitċab xi bħarex tajjeb. Nispera li konna dak iċċabċej bis-sada ta' Tajt ma jbixaw ċens. jekk ma jċabċab ħadd tibda ċabċab int. Ak namlu ċens, miftemin aħna. Avviż importanti. Qegħdin interrompu dan għall-programm għax għadha kif waslitilna aħbar. Il-Union tal-ħaddiema illi bħalissa qegħdin fuq Go Slow qed jiġu avżati illi l-istrajk issa spiċċa. Għalhekk it-tilwima industrijali issa ntemmet. Iż-żieda mitluba mill-ħaddiema ta' San Valentino ingħatat. Issa fl-aħħar mela, is-sala, issa tintrama. Grazzi qalbi tal-li ma fixkilx.
لا فيها مروا. Ejwa ċet. Ħadni għaż-żieda, l-strikes fitxa, u mela ġiru. Isma stani xu għal-washing machine ta' u mela. Bil-ħaq għajdu l-ħok li l-ikla naraħat namluwa s-sata. U mela la ġittajba namluwa, ejwa preparat tfal. U tinsiex tixal żewġ ċemat lil-San Valentino ta' ejwa x-bis-saħħa tiegħu. Ejwa, isma ċet, stennin il-lejla ta' tħolx torqod. U xorta naqdu tib tal-futbol. It's you gate. Sawa għalluli, isek ġejar. Billy! Għallu ma tħallix jersaq lejk lil-dak, surgat. Hemm xi tlib sakika. Ta' ners, ħadd post Teresa l-ġimma u sankunaw miegħek f'dil ward. Fejn? Fejn? Int? Jien? ġimma? Għalija sa tkun xalata sħiħa. Biss inkun nistampatilek ta' kemm ilek titħaqbija. Billy, għalfej qatt ma qed li inti ma tħobbnix. Sirt naf li inti qiegħed f'dal isptar bit-tama li jiena naqta' jiesi minnek u teħles minni ħelu. Ma jina, ma rix ngħidlek li ma nħobbokx, għax bżajt. Iva, imma biex titradini ma kolħat ma bżajt javili. Aj, ma kieku tafx ġeja lik, Billy. Biss li qabdu biex intik il-messaġis ta' kull filgħodu pupu. M'għandekx ċans. Tal-Amanja nħossa telqet. Nesfot Sallo, Prof Bonello. Eta ħosni fejja, m'għandi xej. Caution, signorina. Mux fin, surgat. 3 ħwejjeġ. L-ewwel, li dak li ħareġ jiġri minnaw bil-pijama ma jixraqlux li jieħu mill-leżmu minn flusi. It-tieni li Dr. Rejone u l-profs irnexxielu il-pjan tagħhom. U t-tielet? It-tielet li jena ma nibqax iżjat is-surgat imma insir gejtu għalik biss. Tonnok qed tipproponi? Qed nipproponi biss għalissa li inti nofrilek tiġi miegħi sal-Karibew fuq cruise,
Nilabu virta, nilabu sew, kalla ma nilabu xej. Mela da jkollik fi kolli ċans niġi, taħi. Da fra tal-ħelu. Fra tal-ħelu ta' zokkor da. Ma. Shit! Imma ċorma xjaten zeffina, jisfnu ġox ċorma. Imma inti mux naputi għandek. Friġlejja! Li ser najdlek u għadan. Li lilek mex Messitek.